Ġelat ta' Fonzu. X'għandek bżonn? 4 maref jogurt tal-ħawħ jew mandolin. 4 maref jogurt tal-frawli. 2 kuċċarini ċereali. Għandek bżonn ukoll platt, 2 maref, kuċċarina, bott tal-jogurt vojt maħsul sew, biċċa foil, zokk tal-ġelat jew kuċċarina tal-plastik, skutella żgħira. Kif tagħmel il-ġelat? Għamel 2 maref jogurt tal-frawli fil-qiegħ tal-bott tal-jogurt. Fuq għamel 2 maref jogurt tal-ħawħ jew mandolin. Issa ferrex 2 kuċċarini ċereali. Erġa' għamel 2 maref oħra jogurt tal-frawli u 2 maref oħra jogurt tal-ħawħ jew mandolin. Għafas ftit it-taħlita u għatt il-bott bil-foil. Daħħal it-zokk tal-ġelat jew il-kuċċarina tal-plastik minn ġol foil. Poġġi fil-friża għal xi 60 minuta sakemm jaqgħad. Oħroġ il-bott mill-friża u wejt il xi ħadd kbir biex ipoġġih fi skutella bi ftit ilma fietel. Ħallih għal xi nofs minuta. B'hekk il-bott jinqala minn mal-ġelat. Armi l-foil u l-bott jew erfa' l-bott għal darb'oħra. Issa għandek lollipop tal-ġelat.